Il-Gvern qed jaħdem biex fil-ġranet li ġejjin joħroġ dak li jissejjaħ Employment Index, jiġifieri preveżjoni ta' kemm hemm bżonn impjiegi f'setturi partikolari. Waqt il-programm Issues ippreżentat minn Antoinette Falzon it-tlieta filgħaxija, il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona spjega kif iż-żgħażagħ ser ikunu igwidati dwar il-possibiltajiet ta' impjiegi li dawn jista' jkollhom permezz tal-istudji tagħhom. Fost is-setturi li ser jiffoka l-Employment Index hemm dak marittimu. Il-Ministru Cardona qal li hemm bżonn ta' aktar taħriġ speċjalizzat f'dan is-settur, hekk kif is-sit tal-Ex Malta Shipbuilding fil-Marsa ser jinbidel f'ċentru marittimu. Dan iċ-ċentru ser jistimula l-ekonomija tal-pajjiż, jinċentiva l-ħolqien tal-impjiegi u jattira investituri internazzjonali lejn Malta. Qegħdin nitkellmu mal-Emcast u qegħdin nitkellmu mal-Università, qegħdin nitkellmu wkoll ma' istituti privati u indipendenti biex inħeġġuhom jiggwidaw u jiftħu aktar korsijiet illi ser ikollna bżonn biex niftħu dan il-proġett. Il-Ministru Chris Cardona żied jgħid li għaddejja koordinazzjoni mal-Ministeru tal-Edukazzjoni biex jiġu identifikati setturi oħra fejn għandu jsir l-Employment Index. Huwa qal ukoll kif il-Gvern qed jaħdem fuq opportunitajiet ġodda u li jnaqqas il-burokrazija għal kumpaniji żgħar u medji. Miżura minnhom hi dik li l-Gvern jiffaċilita x-xiri pubbliku biex ma jkunx hemm bżonn ta' performance bond. Dan ifisser li n-negozjant mhux ser jibqa' jkollu ammont ta' flus marbuta minkejja li qed jipparteċipa fi proċess ta' tender. Ser ikun ifisser fir-realtà illi n-negozjant se jibqalu iżjed likwidità, iżjed cash, iktar flus illi jista' jaħdem, li jista' jħaddem, li jista' jkabbar in-negozju tiegħu, jista' jkun innovattiv u jista' fl-aħħar mill-aħħar ikun kompetittiv. Inizjattiva oħra li semma l-Ministru Chris Cardona hija dik tal-Family Business Act, fejn il-proċess ta' trasferimenti tan-negozju fil-familja ser ikunu iffaċilitati u jkun assigurat li l-operat jibqa' sostenibbli. Waqt il-programm Issues dawn l-inizjattivi sabu l-appoġġ ta' Anton Vella, rappreżentant tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem, kif ukoll ta' Lino Mintoff, rappreżentant mill-Kamra tal-Kummerċ.